Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Franġisk u Annunzjata Frendo. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħenna għalina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna id-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktib tal-profeta Mikea. Isimu, mela, dan li jgħid il-mulej. Iddefendi ruħek qudiem il-muntanji, ħalli l-għolijiet jisimgħu mill-leħnek. Isimu, muntanji, it-tirwima tal-mulej, iftħu idnejkom, sisin l-art, għax din it-tirwima tal-mulej mal-poplu tiegħu. Ma Izrael għandu xi jgħid. X'għamilt lek jiena, poplu tiegħi? Fiex dejjaqtek? Weġibni. Għax jien tellajtek mill-art tal-Eġittu, fdejtek minn dan il-jasar. Jimbat quddiemek il-Mosè, lill-Aron u l-Mirjam. Biex se nersaq quddiem il-mulej u nitbaxxa quddiem Alla l-għoli. Se nersaq quddiem b'sagrifiċċji tal-ħruq u boġġiela ta' sena. Il-mulej se joġbuh l-eluf ta' mtaten u l-10 ta' eluf ta' widin ta' żejt. Se nofrilu l-libni kbir b'sagrifiċċju għadnub tiegħi. Se nagħtih l-ewwel wirt tiegħi, il-frott taħdani aħtijieti. Bniedem, u awrik x'inhu tajjeb u x'istenna minnek il-mulej li tagħmel dak li hu ġust, li tħobb u tkun ħanin u li tkun umri fl-imġiba tiegħek ma' Alla tiegħek. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Għas-salma responsorjali nwieġbu min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla, ngħidu. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Isimgħu il-ħbieb qudiemi li jagħmlu patt miegħi bis-sagrifiċċju u jħabbru smewiet tal-ġustizzja tiegħu għaliex Alla nnifsu jagħmel il-ħaq. Ngħidu, min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek jew gidiem mill-imrieħel tiegħek. Ngħidu, min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftek il-patt tiegħi, int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek, ngħidu, min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan int għamilt u jien bqajt sieket. Forsi ħsibt li jiena bħalek, issa sem f'ċanfrek u dan kollu qiegħed quddiemek. Min irrod li sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr, dan isebbaħni lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ngħidu, min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Inqumu b'wif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Illum la twebsu f'qalbkom, iżda simgħu leħen il-mulej. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien xi wħud mill-kittieba u l-Fariżej qabdu u qalu lil Ġesu: Mallem, xtaqna kieku naraw sinjal minn għandek. Iżda hu weġibhom: Sinjal iridu nisel ħażin minn fidil. Imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief dak tal-profeta Ġona. Għax kif Ġona għamel 3 ijiem u 3 lieli f'żaq il-ħuta, hekk ukoll bin il-bniedem għad jagħmel 3 ijiem u 3 lieli fil-qalba tal-art. F'jum il-ħaq, in-nies ta' Nineve għad iqumu kontra dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u waraw hawn min huwa aqwa minn Ġona hawnhekk. Jum il-ħaq, is-sultana ta' nofsinhar tqum u teħodha kontra dan in-nisel u tikkundannah għax hi ġiet mitruf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. U waraw hawn min huwa aqwa minn Salamun hawnhekk. Il-kelma tal-mulej. Jew nilqgħu hekk din it-twissija ta' Ġesu. Għax ħafna drabi aħna ir-rapport tagħna miegħu ma tantx ikun mibni fuq il-fidi, imma fuq is-sinjali li rridu naraw kif rid jara l-poplu ta' Iżrael. U għalhekk Ġesu ifaħħar lin-nies ta' Ninive, għax in-nies ta' Ninive ma kellhom l-ebda sinjal, ma kellhom biss il-predikazzjoni, il-kelma, la qawwa u nidmu. Ħatkun għalina il-kelma tal-mulej li kuljum nisimgħu f'kull quddiesa, dik li twassalna għall-indiema vera u tkabbar fina il-fidi, anke meta ma narawx is-sinjali fil-ħajja tagħna. Jew għalhekk ħuti jinresqu it-talbiet tagħna u ta' ħutna. Nitolbu il-mulej għall-Knisja biex hija wkoll tkompli twassal il-kelma ta' Alla lil kull bniedem. Nitolbuk mulej biex l-Ispirtu Santu iqawwi l-qlubna biex ma ninalqux fina nfusna imma nikbru fil-fidi tagħna lejk. Nitolbu. Għamil mulej li l-kelma tiegħek li tinżera fil-qalb ta' kull bniedem tagħmel il-frott mixtieq minnek. Nitolbu. Dan is-santwarju għażiż tommok Marija, qaddes u bierek il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Waqt li tilqa' dawn it-talbiet tagħna, iftħilna qalbna mulej għalik. Dewwaqna int il-ħnina u l-imħabba tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija s-saffina u tatina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor namru opri li jixirqu lil ħajja tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ ħdejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, l-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna
u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħarex lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
nitolbu. Issa li mlejtna bil-għajnuna kbira, nitolbuk mulej li biex dejjem tatina id-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nifqu infaħruk bi Kristus jedna. Indu flimkien it-tlet avamarijiet kif talbitlhomna Marija minn dan il-kwadr. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.